Il-gvernijiet da 6 skemi ta' boros ta' studju b'investiment ta' madwar 3 miljun euro. Dawn is-6 skemi u madwar tal-istudji veterinari, l-iskema ta' studju Endeavour 2, studju TESS, studju tal-arti, studju dwar l-isport u Live the Language. L-uffiċjal tal-Ministeru għall-Edukazzjoni responsabbli mill-boros ta' studju, Silvana Karwana, qalet li din l-iskema ta' din is-sena qed toffri opportunitajiet partikolari għall-artisti u l-atleti. Dawn huma miftuħin għal kulħadd, kull min irid jistudja kemm f'livell akademiku kif ukoll f'livell speċjalizzat ta' prestazzjoni, dawk li ngħidu aħna għall-arti, għall-artisti, kif ukoll għall-atleti. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-Gvern jemmel l-investiment qawwi f'uliedna jiggarantixxi suċċess għalihom. Dan ikompli jikkonferma il-commitment ta' dan il-Gvern li nagħtu l-għodda l-istudenti tagħna sabiex jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom. U allura li tara minn sena l-oħra jkun hemm dejjem aktar investiment fejn propri dis-sena kien hemm żieda ta' 700,000 euro fuq is-sena l għaddiet, jikkonferma kemm nemmnu l-sistema edukattiva tagħna, s-settur edukattiv għandu jagħti l-opportunitajiet kollha l-istudenti sabiex dawn ikunu jistgħu jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom u allura jsibu x-xogħol tagħhom xogħol li jkun ta' dinjità u fuq kollox ikun ta' kwalità. Wieħed jista' jikseb iżjed informazzjoni u japplika fuq is-sit myscholarship.gov.mt.